Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, KFC, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Whether for a moment of disconnection, a complete body-mind reset, or a bonding time together, book online stress-free at Majoka.com. Complimentary spa facilities on every visit. Epic events are happening in the world. Old hits get remastered. Still, you stick with the classics. Your Zinger. This is KFC Epic Craving. Danita jew kif jafu kien-nies, one chick and a Yorkie. Hello. Kif inti? All right. All right. Thank you tal-istedina. Very welcome. Nħobb narom te. Jien għandi feeling li dal-podcast 100%. Oh. Mela, jiena lilek, Danita, niftakrek. Tajjeb, ġifieri qabel ma splodejt fuq is-social media, jiena lilek niftakrek kellek żmien. Ma nafx ħatajt. 17. Tal-ispju. Ejja, 17 kelli. 17, kellek 17, u niftakrek fuq spjun. U Esperjenza sabiħa ħafna. dik ta' ħaġa niftakar il-karattru esplosiv tiegħek u d-daħqa tiegħek. Inti kont ħaltintu uħuk. Eżatt. 17 kelli. Esperjenza li għalmitni ħafna u kikolli nerġa' nagħmilha ġifieri nagħmilha. Għamilt 3 xhur inti tgħix. 3 xhur, bla mobile, bla television, bla ħin, bla ma tara nies. Sabiħa kienet imma. Iba kieku jkollok tmur lura, tajt x'inhi l-iktar ħaġa li tallimt minna dik l-esperjenza? Naħseb l-iktar ħaġa li għalmitni, jiena kont li żar waħda hemmhekk u kien hemm nies li kellhom 30s u fuqhom, daqskemm għandien illum. U niftakar avolja kienet għandi 17, niftakar ċertu momenti fil-waqt li konna ngħixu hemm li kont ngħid imma daw bis-serjetà u kont inħossni li kważi iktar matura minnhom. X'kienu jagħmlu? Jien naf pereżempju xi ħadd tkeċċa, taf kif kienu hemm nominations kull ġimgħa u xi ħadd jitkeċċa. U inti tkeċċa xi ħadd da miskien qed jibki u daw it-30-year-old suppost maturi jifirħu jaqbżu li ieħor li kien kontri hemm. Jiena kont inħoss li huwa disrispett kbir lejn dik il-persuna li ħadd titlaq ta' 17. Speċi ta' ħu pjaċir imma. Wara li jitlaq għalmenu mhux qudiemu taf kif dak il-ferħ isek qed tifraħ li telaq dan, insumma fil-verità jkunu qed jifirħu għax baqa' ħabib tagħhom mhux għax tel. Imma kienu daw ċuċati żgħar ta' qed ngħidlek, imma kont nara li jien naf anke jien qatt ma nħsilt bil-bathroom miftuħa u hemm l-irġiel u hemm minnu miżżewweġ taf kif kienu jiġru ħafna affarijiet. U bl-aħwejjeġ. Li jiena ma nagħmilhomx, fimtu istek tirrealizza kemm tkun trabbejt differenti minn ċertu nies. Xejn ħażin, just differenti. U fil-fatt, inti għatli sa nitkellmu fuq il-mamma tiegħek ukoll. Però inti għatli li inti trabbejt mal-papa tiegħek li huwa dixxiplinat Reklutaċ. ħafna. Trabbejti. Li inti kont kważi tibża minnu. Iħares waħda lejja u nissammar. Vera. Meta U disciplinat, imma fl-istessin dejjem kien magħna jagħmel il-homework, jilab, ġifieri xorta kellu bilanċ. Imma kien iddixxiplinat li konna nitwerwru minnu. Lillum ngħid ħażin għax naħseb illi xorta għandna ftit ħajt imtella bejnietna li il-missieri sħabu jafuh bħala ċajtir, jiċċajta magħna dejjem il-papa figer taf kif li ma tantx jinżel dak il-livell magħna u naħseb anku jħossu skomdu jinżel hekk għal-livell tagħna. Dak ir-rwol. Naħseb hu l-istint tiegħu tajtih li jagħmel hekk fil-verità għax ħafna nies jarawh li qisu ta' sodizzjoni wkoll. Fimt?
Ġifieri. Però għatli li, ovvjament, peress li inti kont tibża miegħu ma kellkomx dialogu dak iż-żmien bejnietkom, għatli però meta inti kont ħadsem f'Ispjun. Meta ħadna sem fl-Ispjun, għandna l-filmati kollha x'ilma miżammithom u f'ħafna mill-programmi jgħid illi sar jafna tru l-Ispjun. Għax dak kien jarana 24/7 fuq dak iż-żmien kien live, l-Ispjun kien ikun live u kienu intefgħu b'ruħhom u b'ġisimhom ovvjament hum missieri jarawna u dejjem kien jgħid li sar jaf il-luliedu bis-saħħa tal-Ispjun għax inti vera t-tfal tkun tafhom imma jiena pereżempju ommi tafni inside out għax toħroġ miegħi issifer miegħi, missieri ma jafnix bħal ommi, taf kif? Ġifieri bis-saħħa tal-Ispjun missieri jgħid li sar jafna aktar. U li kien gburi. U kien gburi, eżatt, li kien jgħid kemm kien gburi bina. Naħseb għalik. Missieri mhux dak it-tip ta' karattru li ħajqgħod jgħidlek li gburi bik. Speċi ta' tkun 17, ħatidħol hemmhekk tibda tgħid ma' min jafx ħajajt missieri fuqi. Allura ma jiena dejjem missieri in the back of my mind, jekk ħriġna u sħabna ħadu drogi, jienu hija li dejjem ħriġna fl-imkien, jienu hija minn żgħar ġifieri dejjem fl-istess klikka, dejjem minn jaf id-dadi. Jien dejjem kont inġib lil innifsi li ħanieħu nispiċċa l-isptar bih għax ma nafx ħajamilli u jekk nispiċċa l-isptar mura ifhem il-missieri li jien ħadd xi ħaġa kieku joqtlok. Fimt issa ma kienx ħajoqtlok imma moħħi dejjem ma hemm il-biża u hemm ir-rispett. Eżatt. Li hija sabiħa, aħna trabbejna li naħseb illum qasada teżisti fil-verità ma nafx inti, imma trabbejna li nirrispettaw ħafna lil minnu kbar minna, lin-nanna, lit-teacher, jekk pulizija. Trabbejna hekk. Illum jisu m'għadix huwa x'inha nara mit-tifel tiegħi stess kif jirrispondi l-missieri nibda nistħi minn floku. X'qas jien illum ma ngħidlu ċertu affarijiet. Wow. Illum ma domx hekk it-tfal, issa nipprova nżommlu t-tifel imma m'għandhomx l-istess dik l-istess mod kif aħna konna nħarsu għax ovvjament jiena kont teacher. Eżatt, mela taf iktar. Wara Spjun. Wara Spjun bdejt nagħmel id-dwiefer, ħadd kors ta' dwiefer. Is-social media ma kienx teżisti dak iż-żmien, imma konsirt min jaf kemm konsirt popolari. Konna nitlgħu Paċeville u nagħmlu ħbieb kull nhar ta' Sibt bis-saħħa tiegħu taħija u dejjem bil-ħbieb ġodda u daqqa stednuna fuq dajsa u daqqa ġodar, hekk konna. Ġifieri konna kbirna ħafna fi ħbiberiji u kienu jwaqfuna, jkellmuni ma kien hemm social media, ġifieri kien hemm baħar jaqsam. Differenti, kemm hu differenti meta tħares lura u tajt li kieku kien hemm is-social media. Jiena nħares lura u ngħid ma kien hemm xejn negattiv, għax la kien hemm inti xi ħadd jikteb kemm qiegħda sew ħajktibha. Imma ħadd ma ħejġi jgħidlek fiċċek. Eżatt. Ġifieri l-kummenti ħżiena, forsi kelli tnejn li konna nkunu fis-sakra Paċeville u xi ħadd jiġi jgħidli biss biħabba fik tkeċċa dak jew taf kif ftit ġifieri noddhom u għexna fi żmien fejn daw forsi il-keyboard warriors ngħidulhom aħna ma nafux. Xhur li kienu jgħidu bina, imma li inti ma ħadd ma jgħidlek fiċċek. Eżatt. Ġifieri hemm baħar jaqsam bejn li esperjenzajt jien u bej li forsi li esperjenzaw illum il-ġurnata. Daw reality shows. Għal inti id-deċidejt mbagħad tiftaħ il-ħanut ta' dwifer u ovvjament mor tajjeb ħafna għax kellek ir-reputazzjoni. Niftakar meta kont niftaħ is-selon. L-ewwel jiena bdejt naħdem id-dar. Il-mami għamlet li kamra fuq il-bejt u bdejt naħdem hemmhekk. Minn xogħol għal xogħol għax kont naħdem mal-mami il-ħanut u mbagħad immur nagħmel id-dwifer, nerġa' mmur il-ħanut, nerġa' hekk. U meta kont ħansemmi l-ħanut, isna bdejna ngħidu x'ħansemmuh hekk għattilhom ovvja li rrid insemmih bismi, għax in-nies jafuni bismi u jiġu tru u niftakar kienu jiġu ħafna nies li kont narak fl-Ispjun u smajt li ftaħt selon u ġejt. Ġifieri fil-verità kien nitqeni dak iż-żmien. Kif għamilt din l-switch ta' fil-li tagħmel id-dwiefer għax inti qisek fuq social media qisek from 0 to 100. Ara, imma mhux hekk fil-propja. Le, jien on social media dejjem kont, ġifieri jiena l-Facebook dejjem kont inħobbu jekk sifirt dejjem għamilt l-album fuq il-Facebook u jekk jien nafx trajt tibdila taf kif uħriġna dejjem tellajt ritratt. Dejjem kont hemm dak iż-żmien fuq Facebook
Mbagħad kont ħan iżżewweġ u Però kont tikteb ukoll. mbagħad meta ftaħt l-ewwel il-page jiena kont nikteb biss. Ġifieri jiena ma kinux jeżistu stories dak iż-żmien meta bdejt jiena 9 years ago. Konna biss jien kont nikteb, ġifieri kont ntella qisu blog post hekk u nikteb jien naf jew fuq self-esteem, dejjem nikteb xi ħaġa. Jekk sifirt ktibt f'bliġara, hekk kont. U kont nikteb l-Ingliż u kont dejjem nibgħathom il-kuġinti teacher biex toqgħod tikkorreġihom li għax jiena nikteb l-Ingliż u naf nikteb l-Ingliż imma taf kif jisni dejjem kienu kolli dik il-biża li ħanagħmel xi ħaġa ħażin u kienet tikkorreġihom li. U darba għart li inti għax ma tiktibx bil-Malti, għart li int mhux bil-Malti titkellem u dak iż-żmien il-Malti kien mhux moda. Il-Malti kien qisu isek baxxa x'ħad titkellem bil-Malti fuq il-Facebook. Tiftakar jisu kien hemm dik Mela. bl-Ingliż u kulħadd jaffeċ. U għadhom. Insomma, kif bdejt nikteb bil-Malti ħadd spinta kbira x'bil-Malti ma kienx ikun hawn ħafna min jikteb. Ġifieri ħadu pjaċir bija. Nies ħadu pjaċir bija. U jiena kont nikteb isni dejjem jew hekk tipo ta' isu kuraġġ jew konna qed nikteb daw tipo ta' quotes u naqra funny hekk. Għax inti jisek, you're very comic. Inti, iktar, ġifieri, però tagħmel affarijiet oħra li ħanitkellmu fuqhom iktar tard. Mbagħad minn hemm, mbagħad libt. Mbagħad jiena dejjem isni kont inżommu bħala hobby. L-ewwel beda hobby u mbagħad x'im beda qisu jidħol vera voga, kien qisu part-time tiegħi kont nagħmlu wara l-ħanut, wara s-salon. U mbagħad ġie l-COVID, jiena kont pregnant, sadattant ġifieri kont diġà tellajt mhux ħażin following, darba nfetaq l-qalziet fuq story u tfajtu u vera kont kienu followjawni nies ġodda. Mbagħad kont pregnant, isu dak iż-żmien ma kien hemm ħadd pregnant li wera l-ġerni kollha tal-pregnancy kont tista' tgħid l-ewwel waħda li tellajt il-ġerni kollha tal-pregnancy, ishom huwa miegħi u min kien pregnant miegħi beda jiffollowjani hekk. Mbagħad ġie l-COVID u l-ħanut mhux beda jmur lura sabtaw kbira. Kelli l-ħaddiema miegħi kellna nsibulhom xogħol għax ovvjament daw ma setgħux jibqgħu bla paga u qisu kulħadd tela għar-rasu u qed tista' ċans li nagħlaq ingawd it-tifel u dax-xogħol nista' nagħmlu bit-tifel. U ħadd ċansu. U ċans tajjeb ħadd. U rnexxa x'ġie I was in the right place at the right moment. Il-COVID fetħu ħafna websites, kien hemm bżonn iktar tagħna tal-influencers, allura I was in the right time li niġi full time. U llum il-ġurnata ġifieri. Llum il-ġurnata full time. Full time. Ġieli ninserta xi waħda li nibda ngħid imma di għadet bil-qiegħda taħsibha din. Tiskanta jiġuni hekk ġo moħħijin. Għax ġieli jgħidu li imma kif taħseb? Kreattivi ħafna. Jiena isek tkun minnek. Jiena hekk naħseb. Nkun qed insuq jiġi ħsieb, nieqaf fil-ġemp nikbu fin-notes biex ma ninsieħx. Hekk nagħmel jien. Jiena qatt ma npoġġi u ngħid illum ħanippjana ġimgħa xogħol. Qatt ma nagħmilha għax ma jiġini xejn f'moħħi ta' niblenkja m'iniex tajba hekk. Jiena isni nkun qiegħda hekk relax jew insuq jew il-baħar hekk jiġuni l-ħsibijiet tax-xogħol jien. Inti ħabiba kbira ta' Tamara Webb u at face value very differenti x'hekk ħatajdu. Tru differenti ħafna. Kulħadd għax inti naqra sploduta. Imma Tamara sploduta ma tafux, Probabbli. Imma she looks very put together. Ħafna. Ħafna. Imma fil-verità mhijiex ta'. Ara, jienu Tamara ħna differenti. No disrespect. Jienu Tamara nidru differenti, nilbsu differenti. Imma mbagħad għandna il-values tagħna u ta' kif trabbejna u kif inrabbu tfal huma eżatt l-istess. Jiena Tamara l-ewwel nies kienet waħda mill-ħbieb illi enitni kienet qabli f'da xogħol u flok ma forsi eret jew ma riditx li nieħdela xogħla enitni għax jiena l-ewwel tiġi competitor mhux jiena l-ewwel brands li kelli kienu għax tagħhom li ġifieri qalet qaltilhom bija biex jiena bdejt naħdem magħhom ġifieri dik ma ninsija qatt. U jienu Tamara dejjem hekk ngħidu
ħbib close ħafna u għandna l-istess xogħol u laqat erna l-xulxin, dejjem anzi provajna nagħtu brands lil xulxin u nejnu l-xulxin fix-xogħol, ġifieri fuq hekk il-Tamara napprezzaħħa immens. U fil-fatt inti għatli li Tamara wkoll kienet għenitek ħafna għax inti it-tabib. Eżatt. Kien għallek. Eżatt. Tant għadna dakinhar li qed ninsa xatlek. Ma ninsista. Mela Tamara għenitni f'ħafna affarijiet u wieħed mill-każijiet li kien ġara f'ħajjitna kien illi meta jiena darba minnhom hekk mort għal smir test normali għand it-tabib u kont ili mmurant l-istess gajni żmien u qalli li għandi chocolate cyst u ma jistax ikolli tfal. Qatt ma smajta di. Kont waħdi għax ma mort maħat għal dal-ismir test jiena. Insomma, bellaħni u għalli inti infertili, hekk kien il-klim. U jiena ma kontx qed nipprova tfal, imma qisu x'inqalli hekk isek tkun tridhom dak il-ħin it-tfal taf kif jiġrilek. U ħriġt minn hemm, kien ħajgħidli biex nibda l-pill, fejn qatt ma ħadd pill, ta' hekk qisu taħwit tipo fil-li qed jgħid l-infertili, fil-li ħanibda l-pill. Ma bdejx nara jagħmel sens. U kif ħriġt minn hemm l-ewwel ma xempilt lila xi kienet għaddejja minn xi ħaġa mhux simili ta' għar minni miskina tagħha kienet iktar komplikata. U insomma u bkejt magħha u hekk u qart li murant it-tabib li qed immur jien u samnalla għax ma kelli xejn minn da. Ġifieri sibta dakinhar ukoll. Ġifieri ara kemm tittoqgħod attenta wkoll. U tittieħu second opinion sax kieku jiena bqajt forsi ma' dan il-gajni. Kont nispiċċa forsi nagħmel xi IVF li qasbis kelli bżonn. U llum il-ġurnata għandek lil Lenny. Llum il-ġurnata għandi l-Lenny. Kemm għandu żmien? 5 ħajalaq ma qastemmen kif għadda. Naraħ fir-reels u ma naraħx kif inhi s-sitwazzjoni bit-tifel. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Mela jiena meta kien ħajkolli l-Lenny kif għadlek kont qed nuri kollox, jiġifieri laqqas biss kelli ħsieb li ma nurihx lit-tifel once li jitwielet, taf kif hawn min joqgħod jagħmilhom l-smiley faces fuq wiċċhom. Jiena ma kellix l-ebda dubju li mhux ħanamel hekk għax jiena l-following tiegħi kienu l-ħbib tiegħi, jiġifieri jiena bnejt familja mal-page tiegħi illi daw in-nies ittajbinu l-ħżiena għax ħżiena hemm ukoll fosthom illi kienu qed jistennew li jitwieled il-baby tiegħi mhux għax kien ħajtwieled xi ħadd ta' barra minn hawn sewwa, imma kienu jiffollowjawni kulħadd kienet jistenna li jiena ikolli l-baby. U niftakar kif twielet ma tfajtux ċumbum mill-ewwel ovvjament u li r-raġel għatlu x'nagħmlu hekk ħanqisu għandek persuna ħataqbad u titfaw fuq l-Instagram hekk taf kif. Għatlu x'ħanamlu isek l-ewwel nies din hija l-ewwel oġġett li għandek li hija tiegħek u tar-raġel illi l-opinjoni ma toċ tiegħek biss. Mhux hekk. U niftakar kont għatlu jiena r-raġel tiegħi he's not into socials u hekk sewwa, qisu gradually daħal fiha dit tal-Instagram u hekk. U għatlu x'ħanamlu għatlu nitfaw, għalli mhux ovvja li titfaw tipo, mhux ovvja taf kif. U għattorrajt mela tipo għandi l-backup tiegħu li jiena f'dib dawnek xtaqt li nitfaw u tipo dabdaqsek, jiena ma nħoss li qed nagħmel xejn ħażin. U hekk beda, issa li qed jikber l-istorja qed tinbidel ftit għaliex jiena jkolli d-doubts tiegħi li nibda ngħid jien ma jien qed nagħmel sew li dat-tifel kull fejn immorru jgħidulu n-nies jafuh. Forsi it-tifel tiegħi mhux jien, eżin jiena ma niddejja. Għandu forsi l-karattru tiegħu li ma jkunx pjaċir. Għandu l-karattru tiegħu illi jieħu pjaċir jiġi jagħmel il-videos dil-ġimgħa konna ħanorqdu fis-sodda u qalli ma u fil-ħodu jiena flaxija nħobb noqgħod hekk isni nirriflettu fuq il-ġurnata u x'għamilna tajjeb u x'għamilna ħażin. U fil-ħodu konna l-baħar u ġiet familja tkellmu ara Lenny kemm ilna biex naraw u jitnerves ma rridx inkellimkom, beda jgħidilhom ċaw baj x'mistħija u jiena hemm nistħi taf kif tiddejja. Imma fl-istessin da tifel għandu l-karattru tiegħu u mhux kulħadd l-istess. U da it-tfal no filter. Ġifieri jekk jinġieli kolleb titngħidilhom hekk minn ixħanajda u ħajajda. U x'inkun qegħdin fis-sodda bdejt ngħidlu ma taħseb li għamilt sew, għatlu għax jiena ma ngħidlekx kellimhom bil-fors in-nies għax di inti taf xi tagħmel m'għadniex noqgħod nisforza ħmelli ngħidlu kellimhom x'aħna fil-verità mhux dejjem konna. Mhux hekk abtit tkellem mhux hekk. U għalli ma jiena nista' nidher fil-videos tiegħek u nixtieq li n-nies ma jarfunix imbagħad
jaħassira. Ġifiri jieħu pjaċir jider fil-videos u jarom u jara li l-nifsu li qed jider, imma jaħassra mbagħad jixtieq li n-nies ma jarfuħx barret li ma jistax ikun. U jiena nibda ngħidlu. Imma għandi idea ta' mhux toqgħod tagħmel il-videos miegħu u qed ta' parsi żommu mal-miegħu u mbagħad ittella xi ħaġa oħra. Ma ntellaħħomx tittajt int. Tagħmel videos miegħu. Vera, good pjaċir idea. jara li l-nifsu. Vera. U ma ntellahomx. ntellahomx, vera. Għazġit niġo moħħi. Vera. Taf xini xi ma nħobbx nikdiblu. Le, minti tajdlu mhux ħantellaħħom biex in-nies ma jarfux. Immu sar mel jgħidli tellaħħom ħajtqu. Għaxu ovvjament. Ovvjament. Issa fl-istessin jien nibda ngħid du żgħir wista biex jiddeċiedi dil-ħaġa. Imma jiena dejjem isni nipprova npoġġi ħewer. Illi jekk hu ma jridx jidher, jiena it's fine għalija li ma jidirx, taf kif m'hemmx għalfej bil-forsi rid jidher. Ma mbagħad fl-istessin jiġi jgħidli amma tella story. Għax probabbli jara xi teacher, tara il-teachers tiskanta ma jiddejaqx daqshekk għax huwa għalih li inti tħall ġo klassi diġà huma jafuk. Għaxu issa sar ewer tagħhom daw l-affarijiet. U l-iktar li jdejquh li nkunu x'imkien m'għandux abti tikellem il-ħadd u jiġu jkellmuh. Naħseb dik l-iktar li fil-verità ddejqu. Kien hemm kelma partikolari li vera mlitek famuża. Xala ċuċċu. Dik vera ġiet random laqqas qatt mużajta f'ħajti ġiet nifħal dak il-ħin qatta u kelli għexieren ta' messages u kulħadd jużaw, jibatu l-videos li qed jużawha. Bċikka, ġifieri. Imma l-Maltin iħobbu jisu. Jiena dik meta użajta b'kuntest vera tajjeb, ġifieri mużajtix biex inkun ħamalla, onestament. Jienu bdejt nitkellem fuq meta mmorru l-baħar għax għadni niftakara perfett. Fuq meta mmorru l-baħar u jiena jibatuli ħafna nies li għandhom it-tfal ta' 7 u qatt ma ħaduhom baħar. Għax jistħu jinżaw bil-malja. It-tfal? Il-ġenituri. Il-ġenituri. Il-per, l-om. U jena jibatuli daw l-affarijiet u jena kontet najt li għanna nkunu għala ċuċċu minn dak li jaħseb ħaddieħor, basta inti gawdejt il-moment mal-familja u mat-tfal u xippurtani xjajdu n-nies. Ġifieri il-kontest dak kien. Fimtek. Ġifieri il-messaġġ kien. Jiena lek nużadi fil-blog tiegħi, fil-page tiegħi, illi aħna għandna nkunu għala ċuċċu minn ħafna affarijiet illi n-nies minn nies fil-verità li joqdu jiġġudikaw u forsi ħajparlaw u ħajajdu hekk fuqi, għandek tkun għala ċuċċu u tagħmel dak li tħoss li għandek tagħmel int. Naqbel. Kellimni fuq il-mama. Il-mami. Il-mami. Il-mami naħseb hija l-iktar persuna li bis-saħħa tagħha jien dak li jien illum. Jiġifieri il-karattru tiegħi u kif naġixxi u kif naħsibha fuq il-ħajja u f'kemm inħobb ngħix kollu l-mami. Aħna l-mami għaddit minn ħafna mart li ħafna nisqas jafu tant happy go lucky u tant ma jobsrux illi dil-mara la tisma għandha żewġ hearing aids ġifieri ommi kull ma baqala smih huwa 15%. Ġifieri kif tneħħi l-hearing aids minn widnejha l-mami ma tisma' xejn u dejjem tmur lura. U jiena nafa dejjem hekk l-ommi, ġifieri jiena dejjem bil-hearing aids nafa l-mami għax ta' xi 30 naħseb għamlithom. Żgħira. Ommi għamlet tal-valv ta' qalba kienet għandi 5 jien ġifieri għamilna xi xahar niġru l-emmula għax ommi missier in-nanni telaw magħha l-Ingilterra x'dak iż-żmien ma kienitx issir Malta. U intkom kelkom x'idea. Jiena tant illum ngħid tant ommi dejjem kienet happy go lucky u dejjem jiena qatt ġo moħħi qatt m'għandi l-ommi marida. Jiena meta ommi dejjem tmur l-isptar kull ġimgħa biex tuħu l-warfarin u daw l-affarijiet. Meta ommi qalt li bil-period, bis-cycle tal-period, jiena qedtela ġifieri inta lek tmur l-isptar, ġifieri aħna nibda mmur l-isptar. Tant kienet tmur l-isptar u ta' 9 jien ommi kienet ttina ċavetta biex nidħlu d-dar għax kienet tkun l-isptar. Daqqa l-vista, daqqa l-warfarina, dejjem xi ħaġa ommi, daqqa kellha l-ġebla. U qatt ma qaltilkom. Ommi, per eżempju, anka meta telat l-Ingilterra għamlet ċarem, niftakara jekk issemmi ela tgħidlek il-praspar li kienet tagħmel hemm. Minn flok id-batija. Minn flok id-batija, ġifieri isni ommi tant kemm dejjem ħarset lej kollox b'pożittività u
Ek, asqat ma naf li smajta tgorra x'marida, asqat ma smajta tgħid li għax ma tismax toqgħod gerger, kważi dejjem kadet kollox biċċajt. Allura aħna dejjem tlajna li isu xejn mhu xejn. Li kważi x'in nisma' l xi ħadd jitgħaġġeb taċċajt imma ngħid iżdejjaqni jitgħaġġeb. Fimt? Għax aħna maħniex hekk. Ma drajniex hekk fil-verità. Issa għandi ta' memorji tiegħi ta' fajf, ġifieri llum daqs it-tifel tiegħi ngħid tara kemm kont żgħira, nibki mat-teacher lil mami qed nimmissja l-mami, imma naf li kont nibki għax qed nimmissja, misnaqas kont naf għal xi xedem. Issa jista' jkun għax kont żgħira wkoll. Imma ħija l-istess bħali jgħid li kien 4 snin ikbar minni. Forsi kien jiftakar naqra. Jiftakar naqra iktar, imma is ommi dejjem pożittiv, ommi kull ma nagħmlu. Morna fejn morna ħadna pjaċir, qatt ma naf li anke jekk morna għandha, dejjem iddaħħek dejjem hekk. U għallimitni ħafna affarijiet li llum hekk ngħid mat-tifel, illum ngħaddihom it-tifel ukoll jien, li dak li missieri kien dejjem jgħidilna dak li tiżra taħsad u llum nemmnu 100% u mbierku dak il-kliem għax l-affarijiet li qalt li ommi meta konna żgħar jien naf pereżempju aħna trabbejna ma' neighbors tagħna li kienu very well off u kien jekk jiena kelli Barbie, il-barbecue ta' Barbie huma kellha d-dar. Good luck to her għax kienu jistaw. U konna morru d-dar u ngħidula ma imma strajn il-barbecue tiegħi daqs naqra ġie fejn id-dar tagħha kienet tgħidilna ħudu pjaċir għax aħna dawk ma nistgħux nixtruhom u hekk intom qegħdin tilagħbu bihom għax inti kieku m'għandekx il-ħabibtek li għandha dawk l-affarijiet, kieku inti min tħatarhom qatt dawk it-toys f'ħajtek u hekk inti qed tilgħab bihom. Illum jiena tant rabbitni b'dik il-mentalità. To be grateful. Li ħabiba tiegħi għandha pool, minix ħanejra liha, ħanifraħ u ngħidhom it-tifel, ngħidlu għaxġieli jgħidli ma, kif aħna m'għandniex pool, issa beda jsaqsi. Ngħidlu aħna m'għandniex qatt mu ħajkolna, imma nieħdu pjaċir bil-ħbib tagħna li għandhom għax hekk immorru għandhom u ngawdu ukoll. Fimt, ġifieri daw l-affarijiet li qisha dejjem għall-mitna ommi, il-valuri u hekk ommi sempliċi ħafna, mara sempliċi ma għandha ħafna xtati. Jiena xi ħaġa li għatli li hekk impressjonatni għax bdejt nirrifletti kieku jiena bit-tifel tiegħi li inti għatli li inti pereżempju kont żgħira l-iskola kellek is-psoriasis. Jiena meta bdejt nikber ħarġet l-psoriasis f'xari mixej. Imma dak iż-żmien kont inħobb nagħmel il-maljijek u kienet eżatt fin-nofs ta' xari, kienet tidher u ħamra kollha qoxra mbagħad tibda tfarfar, kont konxja tagħha. Mhux hekk. U l-mami kienet baqgħet kien għadni żgħira forsi kelli 10 u kont ngħidilha ma tagħmel lix-xari malju għax it-tfal għax it-tfal tisaqsuni x'inhi. Għax dik hija l-iktar ħaġa ovvja li tagħmel għandek xi ħaġa u tattija. Eżatt. U l-mami kienet tgħidli le. Mur bil-malji la inti oġbok xarek malji u jekk isaqsuk x'inhi għajdilhom x'inhi għax inti m'għandekx għalfejn tistħibija u jiena isni dejjem kbirt li allura billi għandi s-psoriasis ġo xari b'daqshekk x'fiha ħanqod naħbiha le. U jisek daw l-affarijiet tiskanta kemm qishom jagħmluk b'saħħtek. Ħafna. U fil-verità mhux xejn li f'kliem u qatt żgħir li ommok forsi jekk tgħidha l-ħadd ieħor jgħidlek kemm kelba għax batitek. Imma aħna trabbejna jien ommi qatt ma ġiet qabżet għalina mkien pereżempju, qatt. Kienet tgħidilna jekk għamillek xi ħaġa xi ħadd tgħidlu inti, taf x'għandek tgħidlu, mhux ħaniġi jien. U daw l-istess huma affarijiet illi forsi llum niġru biex imorru naqbżu għat-tfal l-iskola minn għalina ħanamlu tajjeb u fil-verità ma tkun naħseb ma tkun qed tagħmel xejn tajjeb. Saqajkom għajjanin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għall-kura tas-saqajn. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Għax tneħħi li qisu l-indipendenza. It-tfal isek titmur taqbes għalihom inti ma jafux jitkellmu għalihom infushom it-tfal.
il-mama tiegħek xi empowered you biex tkun ħafna. Biex tkun mara U għada sal-lum ta' ġifieri għax ommi anke ma għandekx ċans li tismaħħa tgħid jew kemm ikera di, jew kemm hu ikraħda, kulħadd sabiħ. Kienet ġieli ta' jisek kif tibda tikber tfulija u hekk, issir tfajla hija, konna dejjem noħorġu mal-istess klikka u hekk. U konna ngħidu eżempju dikkera. Kienet tiblana, Wow. Tejt, xkera, ħatmu ikraħ, int sabiħa mot, u dik sabiħa mot iħor, kullħat għandu sabiħ. U maffarijiet zar. Imma jibqaw ġo moħħok liħe, u maffarijiet zbiħ. Għax tiskanta l-affarijiet li jajdu. Fatti bilux sifirna ma Tamara u omma. U sifirna jien ommi, Tamara u l-mami taħħa u t-tfal. U wara 4 tim, Tamara għalt li ki asmajt l-ommok, għazgosib ommi xeje, insa. Ma tismaħħa tgħid fuq ħadd u fuq xejn. U la taf minnu il-President, u la taf minnu l-Ministru. Ma jimpurta xi xaħ ngħidu la tgħix f'dinja lik u tgħix sewe. Għax xejn ma tagħti każ. L-aqwa il-familja, il-ħbieb, hekk. Proset, għax mux kull ommek. Le, mux kull ommek, vera. Unħosni laki ħafna li kelli li għandi, mux kelli li għandi lila u l-missiri u koll, ta' ġifiri. U jiena ċerta li inti jett prova taħti l-istess 100% u l-affarijiet li kienet tgħid li ommi kollha ngħidhom lu t-tifel. Għax illum ngħid kemm jagħmlu sens iktar x'kien ngħidhom it-tifel. Ħafna. U din imħadba tiegħek li għandek lejn il-Malti. Di l-istess ommi naħseb. Għaliex jien ommi titkellem bid-dialett u l-familja kollha ġifieri nitkellmu bid-dialett tan-naxxar u ommi dejjem rabbietna li aħna ma nistgħux nitkellmu bid-dialett. Għalfej. Għaliex isna hija li dak iż-żmien qisu baxx. Meta konna żgħar kienet tibatna private school aħna l-mami u hija x'kienet titkellem bl-Imgħawweġ u kien hemm ħafna nies jitkellmu bl-Ingliż. Ishom dejjem kienu hekk kitu għal ġemp l-ommi għax titkellem bl-Imgħawweġ. Allura lilna dejjem provat. Tgħidilna biex nitalmu l-Ingliż, tixxilna l-kotba bl-Ingliż, ma nitkellmux bl-Imgħawweġ kważi tipprova tkellimna bil-Pulit. Sewwa xi jekk tgħidilna dejjem provajt inkellimkom bil-Pulit. U ma tafx. Imma naħseb għalhekk ġejt inħobb il-Malti. X'jiena kont nara nies meta bdejt nikber iwaqqgħu l-ommi għax titkellem bl-Imgħawweġ u jiena qisni kont l-ewwel nies inħoss għal ommi imma fl-istess inkonna nitqu fuq għax ommi kif inhi ma kienx tagħti każ. Imma fl-istess inkont ninkazza għax naf il-dialett qed jintilef, il-Malti qed jintilef. U daw in-nies jaħsbu li għax titkellem bl-Imgħawweġ. Pereżempju meta kont ħaniżżewweġ jien kont mort għand vendors illi xin jisimgħu l-ommi titkellem bl-Imgħawweġ kif niftħu l-ħanut qas biss jiftħulek id-dajeri tad-dati m'għandix available. Fimt? Ġifieri daw l-affarijiet rajthom bajnejja jien darba minnhom jiena lill-lashers libbisthom biċ-ċingi u bċoff dak iż-żmien hekk kien moda. Darba mornant wieħed tas-suits qed ngħidlu x'irrid, ħares lejn is-sales girl għax sema l-ommi titkellem bl-Imgħawweġ, għallhom dik il-beritta tal-bdiewa mela jkun jonqoshom. Fimt ġifieri daw l-affarijiet aħna għamilna ħajjitna ngħaddu bihom u mmorru ġo ħwienet għax ikun ħanut naqra iktar għoli tal-ħwejjeġ ma jaqduwiex l-ommi għax jaħsbuha mhux ħadd tixtri. Ġifieri daw xieren ngħidlek stejjer minnhom. U naħseb li qabel kien hawn iktar stigma fuqha dil ħaġa. Fil-fatt qed titkellem u qed naħseb aħna għexna fi żmien għax jien niftakar pereżempju jiena meta kont żgħira wkoll minn dejjem konna nitkellem bil-Malti u bl-Ingliż, però jiena u l-familja tiegħi maħniex dawk li aħna qabel konna ngħidulhom tal-Pepe tajjeb. U qed nammira ħafna fik li jiena dak iż-żmien kont inħossni inqas għax minix ta' dak il-livell. Jiena ġieli ħassejtni inqas ukoll. Ġifieri jiena ġieli mort events meta mbagħad bdejt bda x-xogħol. Il-ħanut qatt ma ħassejtni inqas għax ommi kienet tiġi titkellem bl-Imgħawweġ kulħadd tiħobba. Ġieli ġew anke nies imlaħ insew il-ħanut u jħobbu l-ommi tagħweġ u whatever. Imma meta jien mbagħad bdejt bda x-xogħol u konna mmorru events li kienu hemm ħafna tal-Pepe kien nsejħulhom hekk. Inti tħossok illi
m'intix forsi bħalhom, imbagħad sakemm isek Forsi l-klassi hija klassi differenti ta' imma nies. mbagħad jiena tant iktar ma ssir taf nies, iktar tibda tirrealizza li jien pereżempju bdejt nirrealizza kemm jarawni nies li huma English speaking. Li jommi ġieli nkunu ximkien. Jaqaf ikellimni xi ħadd English speaking sew minn dak tal-Pepe ħafna. U kif titla' ommi tgħidli di tara lilek. Għax jiena naħseb illum il-ġurnata l-klassisizmu ngħiduru hekk isu intilef. Jiena dejjem ngħid anke fuq l-istories tiegħi li aħna kollha l-istess, aħna kollha Maltin, jiena kieku twelit taslima u għext taslima 99.9% kont ħan nitkellem l-Ingliż jien. Għax il-klikka tiegħi kienu jkunu English speaking u hekk kont ħan nitkellem. Jiena li twilidt in-naxxar ommi għawġu qatt ma stajt niġi nitkellem l-Ingliż. Jiena darbommi tissemmi kellna teacher u kienet qaltilha l-ommi għandek bżonn tkellmhom bl-Ingliż it-tfal. Għax qegħdin lura fl-Ingliż. Ma qaltilha ma tarax inkellimhom bl-Ingliż biex inkellimhom Ingliż infarrak. Kif qaltilek għandek raġun, aħjar ma tkellimhom xejn bl-Ingliż. Ġifieri jien żgur ma stajtx niġi nitla English speaking jiena. Tifhem? Eżatt. Ġifieri da skont minn fejn inti ġejt toqgħod. Ġejt imrobbi. Mhux għax inti iżis jew inti ħamallu jew int baxx, taf kif. U minn hawn irid nieħu spunt li ngħid li jiena daqskemm inti tħobb il-Malti u qegħdin nitkellmu fuq jiena dili għax xi ħadd imma mbagħad jitkellem bl-Ingliż inkisruh għax din x'mina li għali jew x'mina li mela di tilfitu l-Malti. Jien kollu naħtaf in-nies fuq għadi. Ma kummenti kollha għax ġieli nkunu x'imkien u jkun hemm klikka jitkellmu bl-Ingliż hekk ħafna. Żis ngħidilhom ma żis għala, mhux jekk jitkellmu hekk. Mhux hekk. Da m'għandux jaqsam li għax titkellem bl-Ingliż u għax titkellem bla sens, għax inti ma intix kif titkellem mhux ħajidentifika inti min int bħala persuna. Live and let live. Eżatt. Jiġifieri raġel issa rajt fuq social media. Qabad jidra. Qabad jidra issa. Mhux ħajġi jagħmel xi story sa. Imma eħe. Jagħmel il-cameo appearances. Eżatt, waħda u jifqa' kull mem. Għax kulħadd jgħidli darba jidher għax ir-raġel tiegħu kol fani, imma mhux hekk. Iktar sottili ċajti għaw. Inti tagħmel ukoll daw seminars. Jisimhom kelma u talima. Ekk, minn fejn ġiet? Mela. Xrid tallem. Di jiena minn meta kelli t-tifel irrealizzajt kemm hawn bżonn kbir ta' talim fuq parenting, fuq postpartum depression, kemm laqqas jien pereżempju kont nitkellem fuq għax jiena kelli ftit u kont ngħid minn xi xina għaddejja. Kellek postpartum? Kelli nibki mix-xej, taf kif tkun imdejjaq fil-verità meta suppost tkun fl-isbaħ żmien inti meta jkun ħajkollok il-baby, kulħadd jgħidlek is-sabiħ u kemm tkun imdejjaq fil-verità wara, ħadd ma jgħidlek u inti tkun imdejjaq b'ġismek li inti taf kif inbidillek, dawn huma affarijiet normali, ma ħadd ma jsemmihomlok. Tkun ħadd jgħidlek kemm ħadd tkun happy bil-baby u sebaħu dalam. U l-raġel telaq għax-xogħol jien eżempju dik kisritni li wara xahar ir-raġel qabad il-basket u telaq għax-xogħol u jien peress li kont naħdem mid-dar kull fejn immur dejjem irid inġor bil-basket u telaq qisu mhux hu jekk mar jagħmel xahar u telaq qisu mhux hu. Taf kif ir-raġel differenti mill-mara. Naħseb dik kienet l-ikbar trauma tiegħi. Vera. L-ikbar trauma tiegħi. Kien jitlaq u nibki, nibki biki kbir. Għax jien ma nistax nagħmilha jien ġejt isni ġo prison id-dar. Prison. Le, ejja niċċarawha. Il-fattu li inti filli għax mala jekdbu n-nies. Naqlaqha. Nodu attenti x'ngħidu. Tajjeb biex ngħidu sew. Inti filli għandek l-indipendenza tiegħek, filli twelled baby u dan il-baby inti tispiċċa ma tistax tqum filgħodu tagħmel xagħrek taħsel snienek tagħmel make-up u titla' il-barra. Però ħafna mill-irġiel ejja ngħidu għax nħallu dik il-gap, ħafna mill-irġiel ma tantx nibidel ħajjithom. Allura m'hemmx mod ieħor fis-sitwazzjoni tiegħek xu jiena soldat, jiġifieri jibqa' jmur. Laqqas xahar ma għamel id-dar miegħi fil-verità. Tapposta biex iħallilek. Weġġak, imma jiena kienet weġġani x'jiena biex taxxaqa xogħli huwa d-dar. Allura jiena mhux bħal meta kieku kelli s-selon
kont forsi nħallih mommi jew ġo childcare u tlaqt mela jien għandi break in a way, fimt? U kont nara li għaw ħafna bżonn li kemm kienu jiftħu qalbhom miegħi, kienu jisaqsuni jekk intix tħossok hekk, u mbagħad meta beda jikber il-weaning tal-ikel u meta beda jimxi kulħadd jitkellem miegħi u jisaqsini. U konna ngħid kemm hawn bżonn ta' talks, ta' ġurnata, aħna llum tant sirna materjalistiċi li forsi il-ħarġa ma' sħabek tmur tieħu 4 cocktails tiekol tonfoq €100 f'sekonda u xħat minna. Eżin, orrejt, ħat pjaċir. Imma jiena xtaqt nikreja dil-ġurnata li tkun ġurnata fejn niltaqgħu nitkellmu nkunu nisa, mhux għax għażilt li nkunu nisa, imma nisa biss jiġu sewwa. Ġifieri jistgħu jiġu l-irġiel. Jistgħu jiġu ma qatt ma ġie ħadd. Però aħna din ngħidu, eżatt. U di tkun ġurnata li naqbad ċertu suġġetti li jiena nara li hemm bżonn nitkellmu fuqhom skont ma jiena jkolli rispons ta' ċertu suġġetti nitkellem fuqhom ta' kuljum fuq il-page tiegħi. U noħoloq dil-ġurnata li nitkellmu jenna fuq awtiżmu, ma mhux jekk għandek it-tfal autistik, inti jekk jien għandi ħabiba tiegħi li għandha tifel autistik. Kif irid nirreaġixxi miegħu jien? Ġifi naqra suġġetti li mhux ta' kuljum li nitkellmu fuqhom, naqra iktar deep u ħloq dil-ġurnata hekk u vera tkun tajjeb u naħseb hija l-iktar sodisfazzjon tax-xogħol tiegħi dil-ġurnata. Għandek oħra xogħol ġejja. Issa ġej oħra suppost November. Proset, għax you give back. Le, sabiħa u tiskanta n-nies kemm joħorġu affarijiet li qatt ma jkunu ħarġu għax jibdew jgħidu ġifieri qatt ma qaluhom ċertu affarijiet u qed jgħidhom quddiem mitruħ. Ġo sala, jinnaf per eżempju l-aħħar waħda li kelli kien hemm mara bdiet titkellem fuq l-raġel tagħha taħħart ettek u kemm kienet diffiċli lhom is-sex life wara li daħa taħ il-ħart ettek hija xi ħaġa li ma tantx aħna bdejna t-tok niċċajtaw għax kienet fuq is-sess u fuq hekk. U di qalet hekk u qisu f'salt il-kamra hekk kulħadd waqaf u beda jisma' l-dilmara li huma affarijiet li ħadd ma jitkellimhom. Fimt? U hekk tkun vera sabiħa insomma dil-ġurnata. Thank you. Keep it up. Thank you. Hemm xi affarijiet li inti tajt għax indi xi ħaġa li vera nammira f'nies bħalek li very active on social media, però fl-istess kien ngħid kieku jiena kapaċi nagħmilha li kuljum hemm il-consistency tajjeb, inti kuljum edem. Hemm xi ġranet jew xi affarijiet li tajt ara le jiena din illum I don't want to share. Mela, lew nies jiena nixtieq nikklerifika u din ngħid anke fuq stories illi intom billi tarawna ta' kuljum ma jfissirx li dik hija l-ġurnata tagħna kollha. Di tkun kwarta minn 12 siegħa li tagħmel imqajjem il-ġurnata tiegħek. Sewwa, ġifieri jiena jekk inkun iġġieled mar-raġel u ma jkolli abtit nitfa' xejn, minix ħanitfa' l-ewwel nofs ta' nar ta' filgħodu ma ħadd m'għanduna. Sewwa, ġifieri di jiena dejjem ngħidha li taraw mhuwiex kollox. Jiena ngħid tal-li niġġieled mar-raġel il-ħin kollu għax inħoss li jiena għandi nkun hemm. Jiena dik ir-responsabilità tiegħi li inħoss fuq is-socials illi jiena rrid inkun realistika kemm jista' jkun. Biex in-nies ma jħossuhomx waħedhom. Għaliex ħafna nies huma llum tal-lim ta' din in-nies li jibatuli ġifieri ta' li sirt naftru social media. Kemm hawn nies imdawrin bi ħbieb u familja sfortunatament illi ġeluhom iħossuhom waħedhom. Jiġifieri hawn ħafna nies illi sħabu huma kollox tajjeb mar-raġel pereżempju. Mentri jien x'kien ngħid il-raġel tiegħi jagħmel XYZ li jagħmilhom kważi kulħadd. Sewwa jew jekk ma jagħmilx l-XYZ jagħmel ABC. Għax da kulħadd b'xi ħaġa. X'in nitkellima taf kemm jibatuli nies illallu samna l-lattax taf kemm kont tinħossni ħażin u taf fimt? Jiġifieri jiena nħoss li għandi ngħidhom ċertu affarijiet u mbagħad ovvjament tkun responsabbli biżżejjed biex mhux noqgħod nikxefajn ir-raġel l-għada li tiġri inħalli ġimgħa biex tilħaq tintesa. Għax mbagħad jaraw ix-xogħol. Mbagħad niġġieled iktar. U tiġġieldu iktar. Hemm xi ħaġa li you fear.
Xi ħaġa li inti tinkwetak rigward ta' social media. Ara, jiena bħala Danita li ngħid kollox ma jinkwetani xejn għax jiena twilit. Jiena minn meta kont l-iskola, minn meta kelli s-salon jien dejjem ngħid kollox, jiġifieri jekk ikolli ponta ngħidha. Fimt, ġifieri dik jien u it's me, allura m'iniex qatt min ħanħossni ħażin li qed ngħid xi ħaġa. Il-biżgħat tiegħi huma li tant hemm responsabilità llum fuq dak li ngħid u tant hemm nies jaraw li inti mhux kulħadd bħalek, jiena milux qasettielek di. Milux semmejt il-Eurovision meta ġraddi meta sar il-Eurovision, jiena l-għada biċċajt kif nagħmel dejjem qatt il-Eurovision sar tal-gejz. Bl-ebda mod ta' disrispett u xejn. Xina l-gejz inħobbhom it-tifeltejn ħallih jilab ġilib tal-girls, ġifieri m'għandi l-ebda. Imma kien hemm balla gejz li ħaduha kontrija u qed ngħidlek Melanie l-ansjetà li taqbadni meta jiġri li xi ħaġa hekk tkun gravi. Għax jiena l-aċċuċċu ma mbagħad meta nkun naf li weġġajt ċertu nies mingħajr marit, għax jiena ma nkunx għatta b'fini li ħanweġġa, inkun għatta hekk. Għax kieku mhux ħanitfaħħa, taf kif. Hekk il-biża' dik u t-tifel. Nibża li dana jista' jikber, jibda jmur l-iskola u jaqbdu miegħu jibbulijaw għax ommu taċċuċċu. Dawk naħseb l-arjien. U forsi anki ma nafx ma tħossok li forsi f'kull fejn tmur jisom kulħadd qed iħares lejk. Dik jiena pereżempju niġġieled mar-raġel tiegħi fuqha għaliex sfortunatament tittajt jiena llum sirt jekk mort niekol u ma ġobnix mhux ħanajdlu da. Nalaqħal u ngħid hawnhekk daqshekk ġejt, imma jien inħoss li jekk ħanajdlu ħajjgħid kemm kiesħa, di tridu b'xejn, għax hekk jgħidu, għalhekk gergret għax ma tajtulix b'xejn. Fimt? Jiġifieri tispiċċa you overthink things li inti ħajjgħidu fuqek. Mhux fuq jiġi t-tifel, ta' xin fejn jiġi t-tifel jekk għandi bżonn ngħajat miegħu niġi għal bibi minn kull min ikun hemm għax jekk bħalissa għandi bżonn nikkoreġih jew għandi bżonn nitlaq mill-bandli għax mhux qiegħed sew, mhux ħanoqgħod ngħid għax qed jaraw nin-nies, infatti ġieli batuli jgħiduli rajtek tlaqt mill-bandli, għammi rajtek li ma tajtx każ eżempju. Ġifieri dik ma nikkoppax imma fuq affarijiet hekk li jien naf anke ġieli r-raġel inkunu x'imkien jaqbad jidaj ikun telalu taf kif ngħidlu wieqaf. Issa fil-verità kulħadd jidaj, ħeżin ma rridx ninstema' ħażin, imma mhux xi ħaġa ta' barra minn hawn li jkun imma tiġi sfortunatament fl-istess ħin tiġi konxja li isek dejjem għandek għax inti tarhom in-nies taf kif. U naħseb l-ar meta tkun miġġieled u jiġu jkellmuk, għax taf kemm inkunu qegħdin sew ma nafx kif ma jindunawx. Jew jindunaw qed ta' parsi ma jindunaw. Darba ġratilna waħda konna għawdex u ġilidna jienu r-raġel dru. U parkejna Marsa l-Forn fil-parking u qed ngħidlek dik il-tip ta' ġlida li jintlaqt bil-puxċer u hu ma nafx fejnu. U mbagħad f'daqqa waħda l-tqajnek Marsa u kif eżatt il-tqajnek b'dik l-attitude ta' nervi ma nafx kif ma jarawk għax jiena vera nkun ovvja. Tiġi waħda, ara minna u inti treatment u titħaq bil-fors vera m'għandek xabtit. Imma mbagħad fl-istess nisek jasra di tkun ratek dakinhar. Ejtek naqra ta' celebrity. U fl-istessin nessuk imbagħad. Għax imbagħad nibdew nitqu. Ngħidu di possibbli m'għandunax nervi kelli fuq. Ġifieri minn banda pożittiv ukoll. Ħafna. Taħseb li tixtieq iktar tfal? Mela, jiena nixtieq ma fl-istess ħin ir-raġel tiegħi jisu ma jixtieqx. Nistgħu ngħidu sewwa, allura nibda ngħid mela ir-raġel ma jixtieqx. Mela jekk ħanġib dal-baby għax inkun sforzajtu, eżin taf kif inkun bqajt nibrainwashjah. Ma rridx li jiġi tarbija fid-dinja u forsi jiġi kollu għal-wiċċi, issa fil-verità il-mami dejjem għal-wiċċna jiġi, imma isni tkun tixtieq li tiġi minn both sides, mhix xi ħaġa li niddeċidija jien waħdi. Fl-istess ħin ma rridux waħdu lit-tifel għax jien għandi ħija il-mimmi tajnejja u naf xi mħabba jkun hemm bejla ħwa u nixtieq li jkollu dik il-bond ma' xi ħadd. Fl-istess ħin il-ħajjoliet u biex tagħmel xi ħaġa bit-tnejn hija aktar diffiċli aħna nħobbu ħafna nsifru.
u biex issifer b'4 persuni. Hija verità kbira dik. Diffiċli ħafna, ħna morru ħafna l-Asja u tkun għadek aslaqt minnaw. Tiġi diġa balla flus, aħseb wara persuna oħra. Ġifieri hemm ħafna question marks. Fil-verità nixtieq ta' deep down, għax jiena nħossni li isni I was born to be a mother, jiena żgħira dejjem labt bil-pupi, dejjem dak biss kien il-lob tiegħi, dejjem nagħmilha tal-mami. Allura nħoss li hija xi ħaġa hekk ta' vokazzjoni tiegħi li nagħmel. Allura isni bejn nixtieq. Ara jiena honestly kieku jkolli ħajti waħdi li ħan iddeċidi naħseb nadotta it-tieni tifel jew I foster xi ħaġa. Imma dik tajta mill-lista xi raġel tiegħi mux lest li għamela żgur. So, dik tajta. Imma ġifiri mixed feelings naħseb ta' ħafna nies ta' fil-verità. Għax mhix deċiżjoni faċli li tieħu. U isset nara l-sħabi kollha b'2 u jgħidu li floket namlulek kuraġġ nagħtawlek qalbek iktar. Għax ħin narhom b'2 diffiċli hu. Anka biex timxi għam il-karozza sal-bandi. Ħabiba tiegħi għatina hija l-ikbar trauma għalti mhux l-ewwel wieħed, meta kelli t-tieni wieħed. L-ewwel wieħed b'mod u t-tieni wieħed mhux ħajġib l-istess karti li jgħidulek trabbihom l-istess, mhux vera. Għax jiena l-ħin li ħajkolli mal-ewwel mhux ħajkolli għalih it-tieni wieħed żgur. Taf li għaddinna l-ħin. Vera? Tiġa. 5 minutes li għaw, bis-serjetà. Vera. U għek date night, neta nismak nitkellem l-iktar ħaġa that shines through inti hija is-sempliċità lej kif tħares lejn il-ħajja, mhux li inti sempliċi. Is-sempliċità bli inti bija tħares lejn il-ħajja u naħseb dik hija xi ħaġa li tweġġani li ntilfet illum, li tant sirna materjalistiċi li llum ħafna nies biex ikunu happy jridu jixtru basket ta' xi 1,000 euro, jridu jsifru bil-fors fl-ola resort, mentri fil-verità tista' ssib il-kuntentizza fl-iktar affarijiet sempliċi u m'għandekx għalfejn fuq ħafna flus biex tieħu pjaċir. Ma stajċa laqt il-podcast, vera, bi kliem izbaħ, għax vera, simplicity, u ma l-affarijiet sempliċi li vera jamlulek. Eżatt. I mean, all right, u kulħadd jew pjaċir. U hija ma fil-verità il-kontentizzija mhux kemm tonfoq ma min tkun u inti kif tagħmel kif tieħu pjaċir int b'kollox. Proset. Grazzi Danita. Qabel ma nagħlaq. Mela, jina u għandi naqra ta' fwiħa, di għajken by Banderas, tajjeb, grazzi l-Taġbix Perfumery. Għandi u koll naqra ta' tqil. Kemmu sabiħ. Grazzi l-Valletta Glass għarħan podġiħaw. Sabiħ, għasqat marajt palum. Helwin, so t-deċidi fejħat podġi. Ket naħseb. Bizi ħafna bħalissa? Bħalissa ma nkunux gravi aħna. Eżatt, qaltlek. Mela, eżatt. Mela, għawek għandek trattament, grazzi l-Majoka Spas, ħunaqra me time, emmek qot irrilassa u d-deċidi jek triġ baby jħor jew le. Tajjeb. Mur miegħu. Le, mux mor waħdek ħat id-deċidi. Indaħlu fix-xibka. Idea tajba u kol. Grazzi Danita. Thank you, inti u proset ta' kollox. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali tiegħi lil Hair by Allison, lil Gabby għal makeup, lil Morgan għal ħwejjeġ u Luxona sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Renault Malta, KFC, Amrita Foot Care and Wellness Center, Valletta Glass, Ferrara Casa, Majoka Spas, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.